Aħna bħal ġenituri kollha nixtiequ biss l-aħjar għal uliedna u lesti ngħinu biex dan iseħħ. Kien dan l-impenn li għamel il-Partit Nazzjonalista waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar l-edukazzjoni fejn fiha saħaq dwar il-ħtieġa ta' pjan illum qabel għada fl-edukazzjoni. Dan fl-isfond tan-nuqqas assolut ta' linji gwida ċari għal dan il-qasam min-naħa tal-Gvern meta ninsabu biss 4 ġimgħat bogħod mill-ftuħ tal-iskejjel f'pajjiżna. Waqt din il-konferenza deputat nazzjonalista u kellim tal-Oppożizzjoni dwar l-edukazzjoni Clyde Puli appella lill-Gvern biex joħroġ bi pjan ċar li jserraħ l-imħuħ ta' kulħadd. Qed nappellaw lill-Gvern biex ma jerġax iħalli għall-aħħar kif ħalla fis-sentejn illi għaddew. L-Oppożizzjoni qed titlob lill-Gvern illi jippubblika immedjatament il-pjan illi għandu għal ftuħ ta' din is-sena skolastika. Dwar il-bżonn li l-istudenti, il-ġenituri u l-edukaturi jkunu jafu x'se jiġri fi ftit ġimgħat oħra, tkellmet ukoll il-kandidata tal-Partit Nazzjonalista Ġuli Zara. Ma nistgħux nibqgħu nħallu għall-aħħar, għandna sentej ta' esperjenza issa li jenna għaddejjin bl-imxija tal-COVID u ma nistgħux nippretendu illi kulħadd jagħmel il-mirakli fl-aħħar ħin bi pressjoni żejda u din nistgħu nevitawha. Zara semmi diversi sfidi li qed jiffaċċjaw l-istudenti u l-ġenituri kawża tal-bidliet li ġabet magħha l-pandemija u saħqet li ma nistgħux inħallu n-nuqqas ta' pjanar ikompli jżid mal-pressjonijiet li diġà jeżistu fuq studenti, ġenituri u edukaturi u li ma nistgħux inkomplu nitilfu aktar studenti mis-sistema edukattiva. F'intervent ieħor il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Clifford Zara Fenek qal li bħalissa hemm ħafna mistoqsijiet fil-qasam edukattiv. Il-poplu jeħtieġ ikun jaf x'inhuma l-possibiltajiet u x'inhuma x-xenarji li jista' jħabbat wiċċu magħhom matul il-ġimgħat li ġejjin. U għalhekk li qegħdin inħeġġu lill-Gvern sabiex jippubblika strateġija li permezz tagħha ikun jista' iwieġeb dawn l-istess mistoqsijiet kruċjali. Zara Fenek elenka numru ta' domandi li sa issa għadhom mhux imwieġba, pereżempju dwar min mlaqqam u min mhux, dwar faċilitajiet edukattivi bi spazju limitat, dwar kif se tkun l-għażla ta' min jattendi skejjel fiżikament u min le, dwar it-ħaddim tal-bubbles u għadd ta' mistoqsijiet oħra li dwarhom qatt m'hemmx linji gwida. Il-Partit Nazzjonalista tenna li l-edukazzjoni hija l-bażi li fuqha tinbena s-soċjetà u sista dwar il-ħtieġa ta' konsultazzjoni u dialogu mal-stakeholders fil-qasam u mhux deċiżjonijiet meħuda direttament mill-Gvern mingħajr ma jkun ħass il-polz ta' dawk li jaħdmu direttament fil-qasam, għaliex fl-aħħar mill-aħħar dawk li jbagħtu min-nuqqas ta' konsultazzjoni u pjanar ikunu l-istudenti tagħna.